Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. L-ex Chief of Staff ta' Ostingat u l-portavuċi tal-Establishment Nazzjonalista Manuel Delija ħareġ jgħajjar lill-avukat u ex-deputat Franco De Bono bħala tumur li qed jerġa' jitfaċċa. Bit-titlu The One Who Eats the Scene, Delija kompla iżid id-doża f'dan l-attakk tal-establishment wara permezz tal-avukat Edward De Bono gideb dwaru fuq Radio Knisja. Fil-fatt nhar is-Sibt li għadda Edward De Bono li qed jirrappreżenta legalment lill-Oppożizzjoni qal li Franco De Bono għamel il-kundizzjoni li jkun fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista biex jerġa' jkun parti minnu. Era wieħed irid joqgħod attent ukoll illi ma tistax tinsa id-deċiżjoni li waqqgħu gvern li ħa Franco De Bono. Franco De Bono iżda mar fuq l-istess programm biex igidbu u sfidaħ biex jistostanzja dak li qal. Minkejja dan kemm mat-Times dakinhar stess u sal-lum l-avukat Edward De Bono baqa' ma ġab l-ebda prova ta' dak li qal. Sa dan it-tant fil-blog tiegħu l-ex Chief of Staff ta' Ostingat sostna li meta wieħed iħalli lil Franco De Bono fil-partit se jkun qed iġib miegħu instabilità, egomania u anke xi ħadd li mhux kapaċi jaħdem f'tim u xi ħadd mhux prevedibbli.